Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, kif aħna? Naħseb diġà tafu li meta noħorġu jaf niltaqgħu ma' ċertu perikli. Ma jfissirx li ma noħorġux mid-dar imma dejjem irridu noqogħdu attenti. Imma tafu li anke ġewwa d-dar tagħna rridu noqogħdu attenti. Id-dar tagħna hija l-aktar post sigur u komdu fid-dinja. Imma fiha hemm affarijiet li l-kbar biss jistgħu jmissu. Araw ftit hawn. Dan il-ġugarell huwa għalina importanti ħafna. Artab u ma jistax iweġġana. Ħaġa sigura. Imma din, dina il-kitla s-saħħa l-ilma għatte, l-ilma ġo fija jkun jaħraq ħafna. Jekk immissuh, nistgħu nweġġgħu ħafna. Ma rridux imbezzaw lill-ġenituri tagħna u x'imbagħad. Dik ngħidula periklu. Aħna tfal qatt ma mmissuha. Meme llum qisha l-għalliema. Ser turina affarijiet differenti li nsibu d-dar tagħna u naraw jekk humiex siguri jew ta' periklu għalina tfal. Tlaqna? Nisimgħu sew. Il-forn miftuħ bit-trej galettini sħan ġo fih. Dan sigur. Min jaf kemm jaħraq? Dak m'għandniex immissuh. Dak perikolus għalina. Mela taħt il-kolonna tal-periklu. Dan huwa l-ġugarell favorit ta' Meme. Dan żgur mhux perikolus. Mela jmur taħt il-kolonna tas-sigurtà. Imistan poħra. Hawnhekk qed naraw tpinġija ta' tazza ilma li nqalbet mal-art u għamlet għadira ilma fuq il-madun. Dan perfett biex immorru nafġu ġo fih. Lanqas xejn, dan perikolus ħafna wkoll. Jekk niżolqu, nistgħu nweġġgħu ħafna. Din hija kuxin komda li nsibu fuq is-salott. Din sigura ħafna, taf kemm torqod komda fuq hawnx. Issa nafu eżatt x'inhi r-regola tad-dar. Nilagħbu bil-ġugarelli biss u nħallu l-affarijiet perikolużi f'idejn il-kbar. Dar. Periklu. Forn jaħraq. Art imxarba. Meta tkun barra, oqgħod attent. Inti u taqsam, oqgħod attent. Minn xi karozza trid toqgħod attent. Jekk m'hemmx bankina trid toqgħod attent. Tibża xi saqsi u oqgħod attent. Jekk tagħmel moħħok hemm, m'għandekx tinkwieta. Jekk tagħmel moħħok hemm, żgur ma jkollokx inkwiet. Meta tkun ġewwa, oqgħod attent. Friket u skiken, oqgħod attent. Plakek u wires trid toqgħod attent. Min nar u l-ilma trid toqgħod attent. Tibża xi saqsi u oqgħod attent. Jekk tagħmel moħħok hemm, m'għandekx tinkwieta. Jekk tagħmel moħħok hemm, żgur ma jkollokx inkwiet. L-edukazzjoni jissalvana mill-perikli. Ejja nagħmlu ċars tas-sigurtà aħna wkoll. Intom tistgħu tagħmlu waħda bħal din id-dar u twaħħluha fil-kamra tagħkom. Fuq biċċa karta
għamlu linja dritta fin-nofs. Naħa minnhom għamlu barka ħadra u naħa l-oħra għamlu salib aħmar. Fuq in-naħa tajba sa npoġġu l-affarijiet li huma siguri. U fuq in-naħa l-oħra l-affarijiet ta' periklu illi m'għandniex immissu. Issa għandi bżonkom tgħinuni, npoġġu dawn l-affarijiet fil-post it-tajjeb. Għajtu miegħi issa, sigur jew periklu. Ktieb tal-istejjer nistgħu naqraw u missu l-kodba x'taħsbu? Sigur, iva! Impoġġuhom taħt il-marka l-ħadra. Imqas ippuntat. Nistgħu niġru nilabu bl-imqas li jużaw il-kbar? Periklu, le, l-imqas jista' jweġġana ħafna. Impoġġuh taħt is-salib l-aħmar. Tfal jistgħu jużaw biss l-imqas xkejken ta' tfal u dejjem xi ħadd adult. Il-mediċina, jekk insibu fl-ixkun b'xi mistura kolorit, nistgħu nixorbuh? Periklu kbir, le! Il-mediċina mhuwiex ħelu. It-tobba u l-ġenituri biss jistgħu jagħtuna l-mediċina meta nkunu ma nifilħux. Il-blokki tal-lob, building blocks. U dawn nistgħu nibnu l-kastelli bihom. Sigur! Għamilna ħafna lob bihom dawn. Bravi! Id-dar għandha tkun il-post fejn nilagħbu, nitalmu u nistrieħu. U biex nibqgħu komdi, irridu nirrispettaw ir-regoli tad-dar. Dejjem staqsu lill-kbar qabel tmissu xi ħaġa ġdida, jew tmur fil-kċina meta jkun hemm l-affarijiet fuq in-nar. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.